F'14 punt l-editorjal tal-Gazzetta llum kixef in-nuqqasijiet tal-Partit Laburista li waslu biex tilef is-siġġu fil-Parlament Ewropew u biex tilef il-maġġoranza f'għaxar kunsilli lokali, mill-għażla tal-kandidati għall-immaniġġjar tal-kontroversi interni. L-editorjal jibda billi jikkritika lil Partit Laburista għal dak li sejjaħ strateġija bla ħsieb fl-għażla tal-kandidati. Il-Gazzetta llum tqajjem punt importanti dwar l-eks mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat illi issa jidher li l-influwenza tiegħu qed tbeżża lil votant moderat u lil dak li jaħseb moħħu. Barra minn hekk l-editorjal jitkellem fuq l-esponenti bħal Daniel Mikallef u Rendolf De Battista fejn jinnota l-interess akbar ta' Mikallef fil-ħidma professjonali tiegħu milli fil-ħtiġijiet tal-partit. Dan fil-waqt li jittimbra lil De Battista bħala medjokri. L-editorjal kompla billi spjega kif il-kampanja tal-Labor kienet intiża biex tiddefendi l-indifensibbli, pal-każ ċelebri tal-Ministru Rodrigue Galdes fis-Siġġiewi, dak ta' Muscat u l-inkonsistenza fir-riżenji, kif ukoll l-attakki pwerili tal-Partit Laburista fuq Peter Aġus u Roberta Mezzola. Tissemma wkoll l-istrateġija ta' Roberta Bela u l-U-turns fuq Jean-Paul Sofija u Rosien Kutajjar fost l-oħrajn, tant li l-Gazzetta sostni li Bela għandu bżonn nies ta' stoffa li jagħtuh pariri sewja. Hemm anke l-impressjoni li fil-gvern ħafna ministeri huma fuq autopilot u jibżgħu jieħdu inizjattiva. Isostni wkoll li m'hemmx pjanu viżjoni li flijajru l-oppożizzjoni. L-editorjal jitfal ħtija tar-riżultat elettorali fuq nuqqas ta' impenn tal-Partit Laburista f'kull settur, mill-midja, il-partitari u s-soċjetà ċivili. Il-Gazzetta llum issemmi wkoll kif il-kriżi ambjentali u tat-traffiku, it-tema tal-popolazzjoni u l-barranin kif ukoll l-arroganza tal-Partit Laburista li jonqos milli jaraf li l-oppożizzjoni tista' tirbaħ l-elezzjoni li ġejja huma kollha elementi li waslu għar-riżultat ta' 8 ta' Ġunju.